Feriti li għadhom ma nagħlqux, nuqqas ta' stabbiltà interna iffukat fuq il-konflitti interni. Hija din il-qagħda tal-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech skont is-soċjologu u eks-kandidat nazzjonalista Michael Briguglio. Waqt intervista minn Glenn Falzon waqt il-programm Insights fuq ix-xandir pubbliku huwa qal li l-Partit Nazzjonalista huwa mifni mdisgwitu konfronti fiħdanu u għad għandu ħafna x'jirranġa biex ikollu l-istabbiltà li wieħed jistenna minn partit tal-Oppożizzjoni. B'kuntrast fajnejn il-Maltin u l-Awċin, il-Partit Laburista joffri sens ta' stabbiltà u serħan il-moħħ. Michael Briguglio jagħti dan bħala waħda mir-raġunijiet għad-differenza kbira fl-appoġġ tan-nies lejn iż-żewġ partiti ewlenin. Waħda mir-raġunijiet minn ebda dubju hija li fil-Partit Nazzjonalista m'hemmx dik l-istabilità li wieħed forsi jixtieq li jara minn partit tal-Oppożizzjoni. Tant il-konflitt interni huma l-elementi ewlieni li wieħed jiddefinixxi lill-Partit Nazzjonalista bihom li Michael Briguglio reġa' għamel referenza għalihom għal aktar minn darba waqt l-intervista. Huwa identifika wkoll it-tneħħija ta' Adrian Delija minn postu bħala l-kap tal-partit ftit aktar minn sentejn ilu bħala inġusta ħafna u wissa li dik il-ferita għadha miftuħa. Il-Partit Nazzjonalista ġej minn ħafna konfronti interni, rajna t-tneħħija ta' Adrian Delija sentejn ilu li fl-opinjoni tiegħi kienet waħda inġusta ħafna il-mod kif tneħħa Adrian Delija u ċertu feriti għadhom ma inalqux. L-ikbar challenge għal Partit Nazzjonalista naħseb jien hija li jżomm l-istabilità interna jew li jibni l-istabilità interna. Minn mindu tqaċċat minn postu Adrian Delija mhux darba jew tnejn li l-konflitti interni li rrefera lihom Michael Briguglio splodew fil-beraħ. Kien hemm każijiet meta saħansitra Bernard Grech jew esponenti tal-establishment tal-partit u Adrian Delija u d-deputati tal-fazzjoni tiegħu spiċċaw jilletikaw jew saħansitra jitajru u jgidbu lil xulxin pubblikament. Ħarġu fil-beraħ ukoll sforzi biex il-midja tal-Partit Nazzjonalista tiċċensura lil Delija fost l-oħrajn. Is-sorsi ta' One News tal-Pjetà jsostnu li dak u biss li ħareġ fil-pubbliku aħseb wara xemm għaddej iktar fil-kuruturi f'tal-Pjetà.